Tul ix-xhur tas-sajf ukoll jibqa' l-appell sabiex wieħed jagħti d-demm dan hekk kif fl-aħħar 3 tim kienu biss 96 persuna li huwa n-nofs ta' dak li ġeneralment ikun hemm li marru jagħtu d-demm. It-tabiba Monique De Battista li hija konsulent fih dan is-Servizz Nazzjonali tat-Trasfużjoni tad-Demm saħqet li l-ħtieġa tad-demm jibqa' anke f'din is-sħana. Il-bżonn ta' demm ma jaqaf qatt, il-pazjenti tagħna ovvjament jibqgħu għaddejjin ċertu kuri u trattamenti l-isptar li jkollhom bżonn is-support tad-demm kontinwu, m'hemmx serħan, jiġifieri l-appell tagħna huwa li n-nies jibqgħu jiġu anke f'disħana. Dr. De Battista qalet magħna kif il-proċess sabiex wieħed jagħti d-demm huwa ta' madwar 10 minuti fejn tkun qed tgħin lill-persuni li se jkunu qed jiġu operati. L-appell tagħna huwa bħalissa għandna bżonn speċifikament low positives, jiġifieri jekk jista' dak li jkun jaf x'inhu l-blood group tiegħu, napprezzaw ħafna li jiġu jżuruna. Importanti ngħidu dejjem iġibu l-ID card magħhom, kemm jista' jkun qed nevitaw il-folol minħabba anke il-pandemija. Imma min jaf li jista' jagħti jew forsi jista' jħajjar il-ħadd ieħor jiġi miegħu għajnuna kbira ħafna lina. Iċ-Ċentru Nazzjonali tat-Trasfużjoni tad-Demm fi Gwardamanġa jinsab miftuħ kuljum mit-8 ta' filgħodu sas-6 ta' wara nofsinhar.